Twieled b'Kirkara fl-1939. Ta' 7 snin intażel bħala solista fil-kor tal-parroċċa u ħasem fil-funzjoni tal-miliet meta kanta Olej ta' skiet. Ta' 11 sena għamel il-pritka tal-miliet u kien ħassat lil kulħadd meta beta fil-Gloria in Excelsis Deo. Dakinhar ħadd ma raqad fil-funzjoni. L-ewwel xogħol tiegħu kien tgħallim tal-komunikazzjoni. Kellu karriera twila fil-Parlament u llum kellim ewlieni għall-portijiet u d-difiża. Għall-portijiet meta jindirizza lil ħaddiema tal-Marsa jisimgħu mal-portijiet kollha. U dwar id-difiża kieku t-tim Malti kellu lilu fid-difiża konna naqalgħu inqas gows għax ħadd ma kien jersaq lejn l-asta. Il-kanzunetta favorita tiegħu hija ta' Adriano Pappalardo, Lasciatemi gridare. Għal meta jirtira mill-politika qiegħed jistudja biex isir konsulent dwar l-imġiba. U bħalissa qed jaħdem fuq it-teżi bit-titlu Kif tikkontrolla lilek innifsek meta tkun taħt pressjoni. It-teżi għandu jlestija sa' Ġunju tas-sena d-dieħla. Jekk ma taqbiżlux qabel. ċempelista biex tagħti l-opinjoni tiegħek fit-televoting ta' Xaraman. Inti taqbel mar-riforma li trid tagħmel il-Knisja fil-festi? Jekk iva ċempel fuq 500-433-71 u jekk le 500-433-72. Kull min jipparteċipa jidħol biċ-ċans li jirbaħ dawn ir-rigali kull ġimgħa. 150 euro voucher minn Atlas Insurance. U bagalja minn Karpiza. Kif ukoll kull xahar washing machine Hoover ta' 10 kg minn il-Crosscraft. Darba f'xahar tistgħu terbħu HomePick li jagħtik l-erba' servizzi tal-Go, mobile, telefon, internet u televiżjoni b'xejn għal sena sħiħa minn il-Go, b'valur ta' 500 euro. U fl-aħħar ta' sensiela, żewġ sodot u żewġ saqqijiet motorizzati visko-elastik materassi e materassi minn il-Bonds. Ċina moderna u lussuża minn il-Bonds. Dinghi XL u mutur outboard Suzuki minn Zarb Stores ta' Ħalluqa. ċina ta' 10,000 euro minn fost l-għażla wiesa ta' ditta Aran Cucine minn Idea Casa ta' Vili Road bil-Kirkara. Xarabank jixtieq jirringrazzja lil dawn il-kumpaniji tal-għajnuna tagħhom. Go! Piazza Regina. Atlas Insurance. James Caterers. Vortex. Dejjem hemm ħafna xi tgħid fuq it-telefon, għalhekk qed nagħtuk telefonati bla limitu lejn kull linja ta' Go. Kif ukoll internet kompletament b'xejn. Mela gawdi minn issa billi tabbona d-duo package ġdid ta' Go. Dan il-pakkett jibda minn 9,99 € fix-xahar bil-konvenjenza ta' kont wieħed biss u tista' tibbenefika minn skont ta' 10 € fuq cordless phone. Go, made for you. Il-Weddings Exhibition, 150 eżabitur speċjalizzat li joffru da kollu li għandek bżonn natiġ tiegħek. Għall-ewwel darba ser issir Wedding Catwalk fejn tara l-aħħar kollezzjonijiet ta' ħwejjeġ tal-okkażjoni u tiġijiet mill-5 sa 8 ta' Novembru fil-MFCC ta' Qali. Upim, issa wkoll fitriq Melita l-Belt, dejjem bi prezzijiet konvenjenti. Upim, fitriq Melita l-Belt u l-kumpless bi Dukes Rabat Towers. HomeMate has always offered the widest variety of home improvements, stylish furniture and so much more. Like these beautifully designed Stoza kitchens, modular, sleek lines and intelligent colour schemes, ample storage space and clever functionality. Come and see the exclusive range of Stoza kitchens to suit your home. Visit the Atrium at HomeMate, where sophisticated design comes at an affordable price. Bachelor's Cup of Soup. It's a great big hug in a mug.
Cocoa Pops turn the milk chocolatey. Cocoa Pops and milk. What goes on in that bowl? Kollu li xaħat kredibbli sabiex qed jibbarri fuq il-kondizzjoni tax-xogħolija essenzjali. Kelli bżonn li xaħat kompetenti biex jitkellem għalija, anke fuq il-kuntratt individwali. Jiena kelli bżonn li xaħat huwa konsistenti u jkun jisajjeni fuq il-fatt li kelli fuq ix-xogħol. Għażilt il-min għandu l-akbar esperjenza. U l-ħidma tagħhom waslet għall-bidla li kellna bżonn. Din hija l-Union tiegħi, il-General Workers Union. Dan Steve Marsden jinqabad f'Malta b'50,000 pinnola u jeħel 25 sena ħabs. It's just a horrific experience. Wara 3 snin u nofs il-ħabs, il-qorti tal-appell teħles lil Marsden. I've served a 5-year prison sentence for doing something that was morally wrong but legally correct. L-avukat tiegħu Joe Brinkat u Steve Marsden ikunu f'Xarabank jirrakkuntaw l-istorja kollha. U int x'taħseb? Mela, l-ewwel net naqblu jew ma naqblux ma' Don Anton nixtieq nagħtuh ċabċik għax l-ewwel net aċċetta li jiġi jiffaċċjawnek lil kulħadd tajjeb. U bidem li kiser ir-rekord ta' kemm il-darba ġie ġo Xarabank, kemm il-darba? Dil 20 waħda. 20 darba ġo Xarabank. Mela, xaġa, kont tajt xaġa fuq in-nar, imma qabel xtaq nirringrazzja għal rigali li se nagħtu lin-nies fil-panel u lilek, ritratti minn il-Photo City, kodba minn l-Agenda Bookshop u għamlu lemin għal Swine Flu Wipes u Max ta' Xarabank ma jokka l-Black Message tuffieħ mill-qalbi għaddiġe tal-Italja u Pjazza Reġina għall-invit. Tajjeb, mbagħad għandna wkoll rigali għal tas-sala daw li telgħu hawnhekk minn għand il-Cross Club dawnek għandna rigali verament sbieħ, nirringrazzjaw lil Robert tal-Cross Club tal-għajnuna kollha li tina dan il-programm. Mela, Għallin għasserraħt li rasi, għax rajtu jqassam il-loħra. U li ma tanix. Le, għana santu, santu. Santu, ok, nirringrazzaw ukoll l-OK għall-infa illi għanna mdendla unek. Mela, kellek taċċa fuq in-nar, fade. Id-dok jina qed konna kuraġġużi li nippreżentaw il-proposti tagħna, sekk id-dokumentu x'kuraġġuż jew le ħaġa oħra. Fuq in-nar poġġejna aġenda. Għax in-nar huwa ħafna tekniku, però poġġejna wkoll fil-footnote żewġ dokumenti tal-Kummissjoni Ambjent tal-Knisja fejn għamlet survey fuq 10 festi sente ilu u fih ħafna elementi li ta' min jagħti kasom u se nagħtu kasom. Għandna għanna l-ferħ nejdu li l-laqda piroteknika għalu mux minħabba d-dokument u nħu l-kelma tagħhom. Però ħarġu proposti tagħhom jistu jkunu bizzejiet u jistu ma jkunux bizzejiet li huma anke jaqblu mal-aġenda tad-dokument. Vodiri dik il-parti trid tkun ukoll żviluppata. Nixtieq ngħid xi ħaġa. Jiġifieri laqda piroteknika f'dak is-seminar ta' frar u l-laqda tal-banet konna stedinnihom biex jollu l-livell tal-parteċipazzjoni tagħhom u ikunu jirregolaw lilhom infushom u jirregolaw il-membri tagħhom li jagħmlu huma dixxiplina fuqhom infushom naturalment fl-ambitu tal-liġi li kif qal tajjeb is-Sur Neville Aquilina, l-Assistent Kummissarju, li kollox jaqa' taħt il-liġi. U għanet ngħidu fid-dokument li jidrilna li